Fil-katekesi tagħna llum eżisti ser inkomplu nitkellmu dwar littra apostolika lil Beatu Giovanni Paolo II tal-Knisja Universali fl-2001 illi titratta dwar il-pjan ta' tiġdid biex ngħidu hekk, il-programm ta' evangelizzazzjoni għall-Knisja Universali littra ġib l-isem fil-bidu tal-millenju l-ġdid. U wasanna sabiex nibdew nirriflettu fuq il-kapitlu 4 ta' din littra apostolika illi ġib it-titlu Xhieda għall-imħabba. Kif għamilt fil-katekeżijiet ta' qabel, sejjer naqra paragrafu minna imbagħad inkunu nista' nirrifletti ftit dwaru magħkom. Mela, il-kapitlu 4 li jibda bil-paragrafu 42 jgħidilna hekk. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Ħuti eżis, jekk aħna kontemplajna il-pjanifikazzjoni pastorali tagħna tkun imnebħa mill-kmandament ġdid li tagħna hu bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Din hija t-taqsima l-oħra importanti li fiha jrid ikun hemm impenn u pjanifikazzjoni min-naħa tal-Knisja Universali u tal-Knejjes lokali. It-taqsima tal-komunjoni, koinonija, li tħaddan u turi l-istess natura tal-misteru tal-Knisja. Il-komunjoni hija l-frott u t-turija ta' dik l-imħabba li toħroġ mill-qalb tal-Mister Etern u titferra fuqna bl-ispirtu li Ġesu jagħtina biex tagħmilna l-koll qalb waħda u ruħ waħda. U tibni din il-komunjoni l-Knisja tidher bħala sagrament, bħala strumenti u sinjal tal-għaqda intima ma' Alla u tal-għaqda mal-ġens tal-bnedmin kollha. Il-kliem tal-Mulej dwar dan il-punt huma tant preċiżi li ma nistgħux innaqsu l-importanza tagħhom. Fil-mixja tagħha fl-istorja l-Knisja ħafna ħwejjeġ u mhux l-inqas dan is-seklu l-ġdid mingħajr l-imħabba l-agape ikun firħa. U għal darb'oħra l-Apostlu Pawlu li fl-innu tal-imħabba jfakkarna li wkoll jekk nitkellmu bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli u jekk ikollna fidi li nċaqalqu l-muntanji iżda ma jkollniex l-imħabba kollox jisfa fix-xejn. L-imħabba hija tassew il-qalb tal-Knisja kif fermitna tajjeb Santa Teresa ta' Lisieux. Li din il-qaddisa jiena ddikjarajta dottura tal-Knisja għax hija esperta fix-xjenza amoris. Jien fimt li l-Knisja għandha qalb u din il-qalb tħeġġeġ bl-imħabba. Jiena fimt li din hija l-imħabba waħedha li tqanqal il-membri tal-Knisja biex jaħdmu. Jien fimt li l-imħabba tħaddan il-vokazzjonijiet kollha. L-imħabba hija kollox. Ħanduru ftit ma' ftit punti eżisti li Giovanni Paolo II hawnhekk qed jgħidilna. L-ewwel ħaġa, il-Papa jgħid li din it-taqsima hija importanti għall pjanifikazzjoni pastorali tal-Knisja. Mela, hawnhekk Giovanni Paolo qed jgħidilna isma' meta aħna qegħdin nagħmlu l-pjan pastorali. Innapplikaw dan għall parroċċi, għad-djoċesi, għal komunitajiet reliġjużi, għal qadiet u l-movimenti, meta qegħdin nagħmlu pjan pastorali, jekk dan l-element mhuwiex qiegħed hemm, għandna xi ħaġa serjament nieqsa li ma tagħmilniex nisħaħ. Hija kif aħna x'post sejrin nagħtu fil-pjanijiet tagħna it-taqsima tal-komunjoni, il-koinonija, l-għaqda ta' bejnietna. L-għaqda fil-Knisja eżistijej mhijiex għaqda biex ejja ħankunu maqudin hekk, imma l-għaqda fil-Knisja tirrifletti dak l-Alla li aħna nemnu fih, li huwa Alla Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu. Il-komunjoni fil-Knisja tirrifletti il-komunjoni li hemm fit-Trinità qaddisa. U di rridu nifhmuha b'mod tajjeb eżistijej. Għaliex din l-għaqda fil-Knisja mhijiex bżonn uman hekk nivvintaw aħna, ma jekk irridu nkunu aħna l-immaġni ta' Alla fih dan id-dinja,
allura rridu nirriflettu l-Alla li huwa komunjoni. Mela din ma tistax tkun parti hekk plus b'xi ħaġa oħra. Jekk ma ndaħlux fina dik li l-qudiem issa ħnarawha l-Papa jidilha bħala l-ispiritwalità tal-komunjoni, ħankunu fjakki fi żminijietna u ma nkunux qegħdin nirriflettu dak li l-Knisja hi fil-verità. Ġesu jibni dil-komunjoni tiegħu li jixtieq fi dan il-Knisja b'dak li l-Papa jikkwota mill-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 13, dak li Ġesu jgħidilna fl-aħħar lejl tiegħu. Li San Ġwan jgħidilna meta wasal iż-żmien biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u ħabb il-tajjew li kienu fid-dinja u ħabbhom għall-aħħar. Jiġifieri urihom l-ogħla milja, il-milja sħiħa tal-imħabba tiegħu. U f'dan il-kuntest li Ġesu lilna jgħidilna minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Ġesu ma qalinniex minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi minn kemm tagħmlu mirakli, minn kemm tippritkaw, minn kemm tqajmu nies mill-mewt, minn kemm tagħmlu ġid. Le, jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. U għamlek nixtieq nagħmel din l-enfasi, Ġesu qed jgħidilna bejnietkom, għal min kien qed jirreferi bejnietkom. Ġesu f'dan mument, u din rid nifhmuha sewwa, mhux qed jitkellem mill-imħabba li aħna nuru lejn xulxin fil-bżonnijiet tagħna biex nagħmlu għatt ta' karità, le, mill-imħabba bejn l-insara. Mill-imħabba bejn l-insara bejnietna. Jekk aħna inħobbux lil xulxin. Biex id-dinja tarafna li aħna dixxipli ta' Ġesu, irrid ikun hemm l-imħabba ta' bejnietna l-insara, mela mhux li jiena inħobb hekk sempliċiment għaliex immur nagħmel att ta' karità ma' xi ħadd li forsi laqas ikun jemmen jew għandu reliġjonijiet oħra. Jiġifieri dik ukoll hija mħabba f'wostha ċertament. Imma Ġesu qed jitkellem minn dan is-sinjal partikolari l-imħabba ta' bejnietna. Sadina rridu nagħmlu mistoqsija, ejja nagħmlu ftit bil-maqlub. Jista' jkun li l-nies ma jemmnux biżżejjed f'Ġesu llum għaliex ma jarawx l-imħabba ta' bejnietna. Jista' jkun li hemm nies li telqu mill-Knisja għaliex fil-Knisja ma sabux l-imħabba ta' bejnietna l-insara. Jista' jkun li n-nies telqu mill-parroċċja tiegħek għax ma sabux l-imħabba bejn il-komunità. Jista' jkun li n-nies telqu mill-għaqda mill-movimenti għaliex ma sabux l-imħabba vera. Diri jitkellem minna Ġesu. Din hija riflessjoni rridu nagħmluha fil-verità għaliex aħna dejjem faċli nippuntaw subajna l barra minna u ngħidu l-Knisja d-dinja ma tix tisma' nies ma jridux jafu, nies qegħdin nitbedu, imma aħna xi post qegħdin nagħmlu eżisti quddiem dan kollu. Irridu naraw li l-imħabba ta' bejnietna tikber u dina Ġesu għamilha ċar li l-imħabba ta' bejnietna għandha l-kriterju li jismu Ġesu Kristu. Bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom li xulxin. Mela mhux tħobb kif taf int, mhux tħobb sa fejn tista' tħobb int, mhux tħobb il-min tażel int, imma bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom xulxin. Ġesu poġġilna kriterju għoli ħafna ta' din l-imħabba ta' bejnietna eżistih. Il-kriterju huwa kif hu ħabna. Mela dik tfisser li jekk jiena ma nifhimx kif li Ġesu ħabni, jiena ma nistax inħobb l-oħrajn fil-verità. Dan ifisser li jekk l-imħabba ma titlaqx minn Alla, jekk l-imħabba ma titlaqx minn Ġesu Kristu, jiena ma nistax inħobb il-persuni oħra. Jekk l-imħabba titlaq minni, kif naf jien, sa fejn naf jien, kif nixtieq jien. Imma din l-imħabba titla u tittibda minn Ġesu. U din nixtieq nagħmilha ħafna ċara li xi kultant aħna bħala nsara mhux qed ngħid għal min ma jemminx, aħna li nemmnu. Aħna bħala nsara ma npoġġux l-imħabba ta' Ġesu lejna personali bħala l-kejl, bħala l-kriterju, imma nibqgħu npoġġu l-emozzjonijiet tagħna, kif inħossuna aħna, kif nixtiequ aħna.
Mentri Ġesu għamilha ċara bħal ma ħabbejtkom jien, Ġesu ma qalilniex isma' ħobbu lil xulxin mill-aħjar li tistgħu. Le, Ġesu għalilna isma' ħobbu xulxin kif tafu intom li tħobbu lil xulxin. Ma jimpurtax, ma nistennix aħjar minnkom, ma qalilniex hekk il-mulej. Ġesu hawnhekk għamlilna livell ħafna għoli tal-imħabba. Kif ħabna fil-Knisja bejnietna, aħna msejħin li nħobbu l-imħabba ta' bejnietna tkun sinjal ta' Ġesu Kristu. Sinjal ta' Ġesu Kristu ħaj fostna li nħobbu kif ħabbu. U allura l-ewwel ħaġa rridu nkun nemnu. U se ngħid nikkonvinċu lil nafusna ma nistgħux għax l-Ispiritu Santu biss jista' jikkonvinċina. Irridu nemnu bisħieħ. Nemnu bisħieħ. Illi aħna l-kriterju tal-imħabba tagħna irid ikun Ġesu. Ħadd u xejn iktar. Ġesu. Kif ħabbu? Dak tfisser li aħna rridu mbagħad nistaqsu, nirriflettu, nitolbu, nikkontemplaw, naqraw il-kelma talla, ma Ġesu kif ħabna? Kif ħabna Ġesu? Xtaqt aqsam magħkom mhux kollox, ma ftit aspetti minn dal-mod kif ħabna Ġesu. L-ewwel ħaġa, il-kelma talla tgħidilna il Ġesu ħabna qabel ma aħna ħabbejnieh. Kienu li ħabna l-ewwel. Mela dak jekk inti titħobb kif ħabb Ġesu, ifisser illi l-imħabba tkun int li tagħmel l-ewwel pass u mhux tistenna l-ħadd ieħor. Li tistenna l-ħadd ieħor hija biss l-imħabba umana. Li tħobb kif ħabb Ġesu tfisser li tkun int li tagħmel l-ewwel pass. Kif Alla kien li għamel l-ewwel pass lejna. U Ġesu f'liema kuntest tagħmel l-ewwel pass. Ġesu l-ewwel pass għamlu meta aħna konna midinbin. Meta konna dajfin fid-dnub tagħna. Mhux ħabna meta kollox kien okay, imma meta konna għadna fid-dnub tagħna. U allura nistaqsu ma ġifieri aħna se nħobbu il-kulħadd il-xulxin meta aħna rajt, jew se nħobbu lil xulxin fid-dnub. Fid-dnub. Quddiem id-dnub ta' martek, ta' żewġek, quddiem id-dnub tal-kappillan tiegħek, tal-arċiprit tiegħek, quddiem id-dnub tas-saċerdoti, quddiem id-dnub tar-reliġjużi, quddiem id-dnub tal-movimenti, tal-mexxejja, tal-leaders, quddiem id-dnub ta' ħutna fil-komunità. Jiena ħankun bħal Ġesu li ħabb il-bniedem fid-dnub tiegħu ma qatx jistennih jitbiddel. Aħna eżisti din rridu narfuha profondament fil-qalb tagħna. Irridu nibdew profondament minn hemm. Aħna rridu nħobbu l-ewwel kif ħabb Ġesu. Ma qatx jistenna li ħadd ieħor jagħmel l-ewwel pass. It-tieni mod kif Ġesu ħabbna eżisti. U billi Ġesu tabbaw bid-dnub tagħna. Mela mhux biss ħobbna fid-dnub tagħna, id-dnub tagħna ħada fuqu. Jiġifieri Ġesu qasammana dan id-dnub li aħna minna mhux għax għamlu huwa imma ħal konsegwenzi tad-dnub tagħna fuqu. Xi drabi li tħobb kif ħabb Ġesu tfisser dan. Illi inti titabba bil-pis tal-oħrajn. Li inti titabba bil-karattru li jdejqek tal-kappillan tiegħek. Taħutek fil-kunsill parrokjali. Taħutek fl-għaqda u l-movement li Alla poġġik fihom. Tal-letturi li jdejqek. Tal-ministru ta' tqarbin li jxebbek. Ta' min jitlob ir-rużarju u jeqridek. Bil-kantalina kif jitolbu fil-Knisja. Titabba bid-difett tal-oħrajn intu wkoll. Dik li mħabba fil-Knisja. Li nitabbew bil-pis ta' xulxin. Li nitabbew bil-nervi ta' xulxin. Li nitabbew bil-karattru xi drabi li jdejqek ta' ħadd ieħor. Irridu naqsmu ma' xulxin dan il-pis u din it-tabija. Eżisti. Dak huwa mhux faċli illi nħobbu kif ħabb il-mulej Ġesu. It-tielet aspett kif Ġesu ħabna, mela ħabna billi kienu li ħabna l-ewwel minn dnub tagħna, ħabba billi ittabba bid-dnub tagħna. Ħabna kif jgħid San Pawl Ġesu ħabni u ta' ħajtu għalija. Ġesu ħabna billi ta' ħajtu għalina. U l-mulej għalinna m'hemmx imħabba akbar minn din
li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Issa niftakru li fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan, ir-raba' Vanġelu, Ġesu stess għalilna insejkilkom ma nsejħilkomx aktar għaddejja ma' ħbieb. Mela kif Ġesu ta' ħajtu għalina ħbieb tiegħu, aħna wkoll iridu nażlu l-oħrajn bħala ħbieb tagħna u nagħtu l-ħajja tagħna għalihom. Tfisser illi inti ma tibqax tgħix għalek innifsek. Li mhux kollox idur kontrik. Waħda mill-iktar affarijiet li tqallek fil-Knisja, tqallek, hija meta tara persuni jistgħu jkunu saċerdoti, reliġjużi, lajċi impenjati huma min huma, kollox idur magħhom. L-egoizmu li nagħmlu lilna nfusna fiċ-ċentru li kollox li tidur magħna. Meta aħna fil-Knisja rridu nkunu dik il-ħabba tal-qam li taqgħu tmut biex tagħti l-ħajja. Aħna mhux kollox idur madwarna, irridu mmutu għalina nfusna. Biex tagħti ħajtek għall-oħrajn trid tmut għalik innifsek. Irridu nagħtu ħajjitna l xulxin eżisti. Ġesu ħabni jitbawlu ta' ħajtu għalija. Aħna l-ħajja tagħna rridu nagħtuha għal xulxin. Kemm importanti li jeżisti. Jekk mhijiex hekk, ħadd ma jħu għalihu jinħasad. L-Ewkaristija li niċċelebraw eżisti hija farsa. Hija daħqa. Hija kontradizzjoni. Kontradizzjoni għaliex? Għax aħna fl-Ewkaristija nipparteċipaw minn Ġesu li jaqsam lilu nnifsu biex jingħata l-oħrajn. Dan hu ġismi mogħti għalikom, dan hu demmi mxerret għalikom. Mela fl-Ewkaristija inti titqarben u tingħaqad ma' Ġesu li jingħata, u mbagħad fil-bqija ta' ħajtek int ma tingħata lil ħadd. Jekk tkun bniedem egoist li kollox idur miegħek. Kemm hija gravi. Kemm hija gravi eżisti li niċċelebraw l-Ewkaristija u nibqgħu hekk. Forsi nitkażaw b'min jisra l-osti konsagrati. Nitkażaw min jitqarbem b'sagrileġġ, ċertament kollox ħażin dan li qed ngħidu mhux tajjeb. Però għandna dawn in-nuqqasijiet ħażina kontra l-Ewkaristija. Li forsi bil-kemm inqarruhom li jiena nitqarben u ma ningħata lil ħadd, li jiena ma nilbiss il-fardal u ma naħsel saqajn ħadd kif kien Ġesu fl-aħħar ċena. Imma nippretendi li dejjem rridu jaħslu l saqajja. Il-Knisja l-komunità hija l-post fejn jiena rrid ningħata. Ningħata kif? Ningħata billi nagħti l-ħin tiegħi għal ħut insara. Li nagħta billi npoġġi il-karizmi tal-Ispirtu Santu li tani b'servizz għall-komunità nisranija. Ningħata billi nitlob għall-komunità. Eżisti dawn huma l-affarijiet li aħna rridu ħafna bis-sirta fil-mixja tagħna. Għax il-bqija nkunu sempliċement individwalisti fil-Knisja. Issa forsi aħna nistgħu ngħidu ma dan il-mod kif ħabb Ġesu. Ġifieri semmejt il-komplet aspetti. Ġesu li kien ħabna u l-ewwel li ħabna fid-dnub tagħna u ħabna billi ta' ħajtu għalina. Dan aħna forsi nistgħu ngħidu ma aħna dan kif nistgħu ngħixuh jiena bnedem dajjef. Anke l-Papa Ġwanni Pawlu T jirrikonoxxi jgħidilna li din il-komunjoni, ġifieri din l-għaqda fl-imħabba, hija l-frott u turija tal-dik l-imħabba li toħroġ mill-qalb tal-missier u titferra bl-ispirtu li Ġesu jagħtina. Mela din l-imħabba eżisti hija il-ħidma tal-Ispiritu Santu ġewwa fina. Jekk naħsbu, jekk xi ħadd minna, int min int, ma interessanix min int. Int min int. Taħseb li din l-imħabba tista' tiġi minnek, int żbaljat. Żbaljat. Superf int. Superf. Min jaħseb li din it-tip ta' mħabba li Ġesu għalilna biex ngħixu, jista' jagħmilha hu, tiġi minnu u jippretendi l-oħrajn jistgħu jagħmluha, huwa bniedem superf. Għaliex? Għaliex superf jaħseb li kollox jiġi minnu. Din l-imħabba tiġi biss minn Alla. Rumani kapitlu 5 vers 5 jidinna ċar li mħabba tal-Alla sawbet fil-qlubna permezz tal-Ispiritu Santu. Eżisti mela aħna għandna bżonn nistrieħu u nduru fuq l-Ispiritu tal-Alla kontinwament biex dan u li hu l-istess imħabba. L-istess imħabba.
L-istess imħabba jista' jixfina dan il-kmand ta' Ġesu. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tgħid Ġesu għalinna dan il-kmandament tiegħi. Tgħidilna għalfejn Ġesu għalinna dan huwa tiegħu. Mhux diġà kellna aħna wkoll il-kmandament tal-imħabba fil-Bibja. Ċertament li kellna fl-Antik Testament. Teresa tal-Bambin Ġesu tgħid huwa kmandament tiegħu Ġesu għaliex irid jgħixu hu ġewwa fina. U kif jgħixu ġewwa fina? Permezz tal-Ispirtu Santu. Importanti li nifhmu eżisti aħna għaliex nitqarbnu. Talba li tagħmel il-Knisja fil-Qudiesa titlob li dawk kollha li jitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu jimtlew bl-Ispirtu Santu. Mela aħna meta nitqarbnu il-Mulej jagħtina l-Ispirtu tiegħu. X'inhu l-ikbar grazza li tista' titlob fit-tqarbina? Mulej, għatini l-Ispirtu tiegħek, imlini bl-Ispirtu tiegħek. Wara tqarbina nħeġġitkom li din għandha dejjem tkun it-talba. Ġesu imlini bl-Ispirtu Santu. Tqarbini huwa bħal meta Ġesu daħal bil-bibbi magħluqa fiċ-ċenaklu, ħajr xwixtat bħal hu fl-Ewkaristija, u Ġesu mbagħad jonfoħ fuqhom u jagħtihom l-Ispirtu Santu. Hekk jagħmel Ġesu jidħol ġewwa fina mill-bibien magħluqa anke ta' qalbna xi drabi u jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Mela eżisti, Ġesu permezz tal-Ewkaristija jagħtina l-Ispirtu Santu sabiex aħna nkunu nistgħu ngħixu din l-imħabba. Mela kuraġġ, ma naqtawx qalbna. Jekk f'qalbna din ix-xewqa li nkunu ta' Ġesu, jekk f'qalbna din ix-xewqa li nkunu din il-Knisja ta' Ġesu fi żminijietna, ejjew nduru iktar lejn l-Ispirtu talla biex jimlina b'din l-imħabba. Ejjew tqarbin tagħna nitolbu dil-grazzja, nitolbu l-Omna Marija eżisti, illi tgħinna ħalli ninfetħu għal dil-grazzja ta' Pentekoste ta' mħabba, kif sejħitlu Mart Robin, mistika Franċiża fi żminijietna meta fin-1980s illi il-Knisja fettet anke l-kawża tal-beatifikazzjoni. Il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni għamela ċara, jgħid ismek fil-Knisja aħna jkollna kollox, anke f'dan il-mument, però m'għandix l-imħabba, u kritiku tal San Pawl, allura m'għandna xejn. Nista' jkollna l-fidi li nċaqalqu l-muntanji, però jekk ma jkollniex l-imħabba kollox jisfa fix-xejn. Mingħajr l-imħabba sistijaj nistgħu nagħmlu l-ikbar proġetti. Jiena ħanejda kif inħossha, jiena naħseb xi kuntant li di aħna ma nemnuhiex. Fil-Knisja qed ngħid dan. Ma naħsibx xi kuntant li nemnu illi verament mingħajr l-imħabba kieku m'hemm xejn. Għax kieku nemnuha naħseb illi l-prijoritiet tagħna jkunu differenti. X'jiswa li nibnu knejjes, ċentri pastorali, insebku l-knejjes tagħna, nżejnu l-istatwi, l-vari, norganizzaw ma nafx kemm il-ħarġa, nagħmlu l-fundraising, immorru naħslu l-Knisja, nqarbnu, naqraw, aħna s-saċerdoti nqassu, nipritkaw, nqarru. Jekk m'hemmx l-imħabba. U meta niġu biex nasru, insibuha din l-imħabba. Jekk maħniex insibuha, nistgħu mhux nagħmlu x'nagħmlu, xi ħaġa hija ħażina. U l-ikbar ħażen huwa li aħna omja. U għar minn hekk li jridu nibqgħu omja uħud minnha, ma rridux naraw. Aħna kapaċi nieħdu deċiżjonijiet drastiċi. U ngħidu isma'. Jekk tiġi nwaffqu daw il-proġetti li qegħdin nagħmlu, jekk m'hemmx imħabba bejnietna, għax kollox huwa għal xejn. Nedew fil niġbru l-flus, nedew fil nagħmlu l-bini, nedew fil nżejnu l-knejjes tagħna u l-affarijiet, u minn sena l-oħra nirrepetu l-affarijiet. Jekk m'hemmx l-imħabba, jekk maħniex nikbru fl-imħabba, għandna bżonn nagħmlu eżami ta' kuxjenza u nieqfu. Ikkella vera boloħ aħna. Ġesu jgħidilna li kollu għal xejn. San Pawl jgħidilna li kollu għal xejn. U aħna nibqgħu ninvestu f'dak li huwa għal xejn. Għax m'hemmx l-imħabba. X'iswa inti li tibqa' għaddej bil-proġett li titgħamel fil-parroċċja mela għandek parroċċja mifruda. X'iswa li fl-aqda u l-movimenti tiegħek tibqa' għaddej bl-evanġelizzazzjoni jekk bejnietna mill-firda. X'iswa? X'iswa li nibqgħu għaddejjin quddiem in-nies isu ma qed jiġri xejn u minn ġewwa m'hemmx l-imħabba vera. Hemm il-firdiet, hemm il-pika, hemm lejra. X'iswa dan? Konvinti li ma jiswa xejn.
U jekk konvinti ma jiswa xejn, ħanibqgħu naħlu l-ħin u nagħmlu l-affarijiet għal xejn. Ħafna drabi aħna eżistijaj irridu triq tal-kompromess. Aħna ma rridux triq id-dejqa. Fil-Knisja qed ngħidha, mhux id-dinja. Ma rridux triq id-dejqa. Ma rridux il-purifikazzjoni mill-profond. Ma rridux bidla mill-iħnet fil-Knisja eżistijaj. Irridu nagħmlu make-up, cosmetics. Ġwanni Pawlu t-tieni għamela ċara. It-tiġdid tal-Knisja ma jistax ikun cosmetic, facial, oxra ta' barra, biex ikun radikali minn ġewwa. Irrid jitlaq minn din. Irridu nikkonvertu għall-imħabba. Irridu nikkonvertu lejn l-imħabba. Irridu nikkonvertu fl-imħabba.